Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar li 42% tal-adulti f'pajjiżna ngħataw minn tal-inqas doża tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Id-Deputat Prim Ministru ħabbar dan waqt konferenza f'Kastilja brabta mal-miżuri l-ġodda li se jibdew deħlin fis-seħħ minn nhar it-Tnejn li ġej. Chris Fern spjega li dawn il-miżuri setgħu jieħdmu fis-seħħ grazzi għal programm ta' vaċċinazzjoni b'saħħtu li għandu pajjiżna u għalenka wkoll ċifri aġġornati ta' dożi li ngħataw lill-adulti f'pajjiżna. Fil-fatt 95% ta' dawk li għandhom 80 sena jew aktar ingħataw il-vaċċin, fil-waqt li 86% ta' dawk li għandhom aktar minn 70 sena ngħataw ukoll il-vaċċin. Brabta mal-miżuri ewlenija tal-ftuħ tal-iskejjel b'mod gradwali, id-Deputat Prim Ministru sostna li din setet issir għaliex hemm numru kbir tal-liema u ħaddiema fl-iskejjel li huma mlaqma. Fil-fatt aħna batna 21,000 invit lil teachers u staff tal-iskejjel madwar Malta u Għawdex. U minn dawn il-21,000, 18,200 aċċettaw illi jieħdu it-tilqima. Li jfisser illi għandna 86% tal-allima u tal-istaff tal-iskejjel illi huma imlaqmin mill-inqas bl-ewwel doża u hemm numru żgħir oħra li għadhom ukoll issa talbuna li jieħdu tilqima wkoll u allura f'dawn il-ġranet ħajkunu qegħdin jieħdu tilqima wkoll. Il-Ministru għas-Saħħa spjega wkoll li anke n-nies rikoverati fl-isptar Mater Dei kawża tal-virus tal-COVID-19 naqsu. Saħaq li fil-waqt li f'nofs Marzu kien hemm mal-140 persuna jirċievu kura fl-isptar minħabba l-COVID-19, sa tlieta in-numru niżel għal 41 persuna. Spjega wkoll is-sitwazzjoni fit-taqsima tal-kura intensiva. Minn 31 persuna naqqasnihom għal 15 ruħ li 8 minnhom huma attivi. L-istess ġara Għawdex fejn fl-ITU ta' Għawdex kanna 5 persuni f'Marzu, illum baqa' persuna waħda qed tieħu din il-kura. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa spjega li se jkomplu wkoll ċertu operazzjonijiet mhux urġenti fl-Isptar Mater Dei. Waqt l-istess konferenza s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmin Gawci, saħqet li dawn l-aħħar deċiżjonijiet ittieħdu għabbażi ta' dak li qed turi x-xjenza. Il-Professur Gawci spjegat li l-monitoraġġ tas-sitwazzjoni huwa kruċjali f'dan l-aspett. Saħqet li s-sorveljanza fuq il-medja ta' persuni li ta' kuljum ilaqtu l-virus huwa parti minn dan il-monitoraġġ. Aħna peress li aħna pajjiż żgħir u n-numri jvarjaw ħafna, allura aħna nieħdu 7-day moving average ta' kemm qed ikollna każijiet. U bħalissa 7-day moving average qiegħed ta' 54 u allura dan huwa wieħed mill-monitoraġġ li aħna ħankunu qegħdin nagħmlu.